nixtieq nagħmlilkom mistoqsija u rridkom taħsbu ġenwinament fuqha. Meta Ġesu sofra u miet fuq is-salib, għalfejn għamel dan? Għamel dan biex ipatti għal dnubietna jew biex jagħtina eżempju? Meta Kristu miet fuq is-salib u bata, x'kien l-iskop tiegħu? Biex jagħmel sagrifiċċju bit-patti għal dnubietna jew biex ikun mudell għalina? Xi twieġeb? M'hemmx għalfejn tajt, żomma ġo qalbek l-risposta, però nixtieqkom tisemgħu dak li jgħid l-Apostlu Pietru f'dan il-passaġġ u terġgħu taħsbuha u taraw jekk ir-risposta tagħkom hix korretta. L-Apostlu Pietru jgħid hekk: jekk meta tagħmlu sewwa issofru bis-sabar, dan ikun jogħġob l-Alla. Għax għal dan kontum msejħin, għax Kristu wkoll bata għalina u ħallinna turija, ħallinna eżempju biex timxu wara l-passi tiegħu u li m'għamel ebda dnub, li ma nstab ebda erq fommu u li meta kien imajjar ma reġa' xajjar, li bata u ma jeddiċ imma reħa ruħu f'idejn dak li jagħmel il-ħaq bis-sewwa. U stess refa' nubietna f'ġismu fuq il-għowda. Ma ħanerġa' nistaqsikom, meta Kristu miet fuq is-salib u bata, għaliex miet? Biex jieħu nubietna fuqu jew biex iħallinna eżempju? It-tnejn. U sikwit nenfasizzaw il-fatt li Kristu bata u miet bit-patti għal dnubietna u bir-raġun nagħmlu hekk. Imma llum l-Iskrittura li qrajna tistedinna inħarsu lejn Kristu bħala l-eżempju tagħna, bħala il-mudell tagħna, bħala it-turija. Għaliex? Għaliex din hija s-sejħa tagħna bħala Kristjani, bħala dixxipli ta' Kristu. Din hi s-sejħa t'Alla, dan hu li Alla jrid minna. Għal dan kontu imsejħin. Għal dan xiex? Għal xiex konna msejħin? Jgħidilna fil-vers ta' qabel. Għax jekk meta tagħmlu sewwa issofru bis-sabar, dan ikun jogħġob l-Alla. X'inhu li jogħġbu l-Alla? Illi nagħmlu s-sewwa, nagħmlu dak li hu tajjeb, nkunu lest li nsofru għalih. Is-sofferenza, it-tbatija hija s-sejħa t'Alla għalik u għalija. Tgħidli kif nista' nagħmel hekk? Tibżax. Diġà tagħna mudell kif nistgħu ngħixu tajjeb u nsofru. Il-mudell tagħna mhu ħadd ħlief il-Mulej Ġesu Kristu. Illi meta kien imajjar, ma reġa' xajjar, meta kien maltrattat, ma jeddiċ, iva anke meta kien fuq is-salib, meta dendluh ma' salib intortament, Kristu talab il-missier aħfrilhom. Hekk għandna nagħmlu aħna wkoll. Illum fl-ikla tal-Mulej, allum aħseb fl-ikla tal-Mulej bħala l-eżempju li tagħna Kristu biex ngħixu bih. Ejja nagħmlu tajjeb, anke jekk iridu nħallsu prezz. Din hija sejħa t'Alla għalina. Illi ngħixu sew, li ngħixu fuq bidjenza l-kmandamenti tiegħu u din il-ġimgħa għandna kull opportunità li nagħmlu hekk. Għax biex tgħix tajjeb, biex tirreżisti d-dnub, ħbieb trid bati. U meta xi ħadd, forsi xi ħadd fil-familja tiegħek stess jew ħbieb, ikellmuk jiebes, jgħidulek kelma li tweġġak. Tirvillax, tirrispondix lura u taqbes u bħalli kieku ittieħ id-daqqa tal-pon l-oħra. Imma kun kapaċi li tissapporti bis-sabar kif għamel Kristu u titlob lill-Alla u tafda ruħek f'idejn il-ħalli ġust li aħna nservu.